bosta deputati nazzjonalisti tilfuha meta l-Parlament iddiskuta l-mozzjoni preżentata mid-deputat nazzjonalista Chris Sajt. Mozzjoni sabiex tinħatar inkjesta ta' 3 imħalfin sabiex jiġu investigati l-allegazzjonijiet li għamlet il-blogger Daphne Caruana Galizia. L-an ta' Chris Sajt u l-maġġoranza ta' deputati li huma kontra tmexxija tal-kap nazzjonalista Adrian Delija kien li Adrian Delija jitpoġġa taħt investigazzjoni sabiex jiġi investigat jekk daħħalx flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni hekk kif allegat kontrih Caruana Galizia ftit tal-ġimgħat qabel inqatlet. Dan ġie konfermat minn Chris Sajt meta fid-diskors tiegħu irrefera għal Caruana Galizia bi kliem kif kien jirreferi għaliha Adrian Delija. Galizia barra, biċċa blogger. Id-deputati nazzjonalisti vvotaw kontra l-mozzjoni li ġiet emendata mill-gvern b'tali mod li jsaħħaħha u fakkar li huwa fl-interess tad-demokrazija li persuni f'karigi kostituzzjonali ikunu suġġetti għal skrutinju pubbliku. L-emendi jirrikonoxxu s-suċċessi li wettaq il-gvern biex issaħħaħ is-saltni ta' dritt u d-demokrazija ta' pajjiżna. Bil-mozzjoni l-gvern faħħar u taħar lil forzi tal-ordni għal ħidma eċċellenti sabiex resqu l-qorti persuni akkużati bil-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ippreparat biex jagħmel intervent favur l-emendi li ressaq il-gvern għax huwa stess talab investigazzjoni dwar allegazzjonijiet u saħansitra gideb li saru fil-konfront tiegħu. Tenna l-impenn tiegħu tal-Istat sabiex tkompli ssir ġustizzja u tal-appoġġ sħiħ tiegħu lill-istituzzjonijiet kollha tal-Istat. Madankollu mexa b'kawtela. Sabiex waqt dawn il-proċeduri ma niġix akkużat lanqas remontament li qed nippreġudika l-ebda waħda minnhom, jien qed nagħżel b'mod responsabbli li f'dan l-istadju ma nagħmilx dikjarazzjonijiet li jistgħu jiġu interpretati li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-każ gravi. Id-diskors tal-Prim Ministru jikkuntrasta mad-diskors li għamlu deputati nazzjonalisti li b'ton aggressiv infexxu jgħajru l-deputati tal-gvern bi kliem mhux xieraq. Fosthom Edwin Vassallo li sejjaħ lill-gvern bħala bullshit, ħmiġ tal-annimali. Sur President, huwa bullshit, bullshit. Onorevoli, hekk jogħġbok, il-kelma bullshit, hekk jogħġbok mhix lingwa parlamentari. Fil-każ jekk hemm xi kelma. Ejva. Ek joġba. Mux tajt inti, imma bullshit mhix kelma parlamentari. Irtera. Grazzi. Bħal dejjem diskors aggressiv ukoll bid-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami. Però niġu illum, Sur President, u iċ-chickens, il-cowards tal-gvern. Surreali kif Edwin Vassallo qal li min qatel il-Caruana Galizia għadu ma ġiex imressa l-qorti. Dan meta fil-jum ta' 3 persuni akkużati tresqu l-qorti u bdiet tinstema l-kompilazzjoni kontrihom. Ila li sissa il-qattiela ta' Daphne Caruana Galizia ma ġewx imresqa l-qorti. Surreali wkoll id-dikjarazzjoni ta' Beppe Fenekadami li tkellem dwar il-ġustizzja. Fenekadami li jistmu tfaċċa f'investigazzjoni dwar droga u ħasil ta' flus fl-investigazzjoni ta' Capital One li waqfet ħesrem meta de facto kien Ministru tal-Intern kif ikkonfermat minn inkjesta ta' 3 imħalfin u l-istess deputat li ma rridx joqgħod għal iktar minn darba għal tax audit. Jiena nagħlaq dan id-diskors, Sur President, b'silta mill-proverbji tal-Bibja. Jifraħ, Sur President. Jifraħ. Hekk joġobkom. Jifraħ iva. Hekk joġobkom. Kompli. Kompli. Irridu morru back to basics. M'intomx. Onorevoli. Hekk joġobkom. Kompli. Problema. Mr. Speaker, nikkwota mill-Bibja, mill-proverbji li jgħid jifraħ il-ġust meta jsir ħaq tajjeb imma jibżaw dawk li jagħmlu il-ħażin. Fis-stqarrija l-gvern qal li l-unika allegazzjonijiet serji li mhux qed jiġu investigati huma dawk li l-blogger Daphne Caruana Galizia għamlet kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Sostna li huwa biss il-kap tal-oppożizzjoni li ddeċida li jirtira l-proċeduri tal-libel li huwa stess beda kontra Daphne Caruana Galizia dwar allegazzjonijiet serji li għamlet kontrih. Konsegwenza ta' dan, il-verità tal-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia kontra l-kap tal-oppożizzjoni la jistgħu jiġu konfermati u lanqas miċħuda.